Laura Katarina Pfaffenholz, tfajla Ġermaniża ta' 23 sena, tilfet ħajjitha traġikament wara li kienet involuta f'inċident bil-mutur f'Raħal Ġdid. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 11:15 tas-Sibt filgħaxija fi Vjal Santa Luċija Raħal Ġdid. Min informazzjoni li kiseb dan l-istazzjon jidher li s-sieħeb tal-vittma, ġuvni Malti li kienet isuq il-mutur fid-direzzjoni lejn Ħal Tarxin, tilef il-kontroll f'nofs ta' triq minħabba xi żrar u ġebel. Dan bil-konsegwenza li l-ġuvni u tfajla li kienet rikba miegħu waqgħu minn fuq il-mutur. F'dak il-ħin trak li kienet jinstaq minn sqalli ta' 43 sena ma setax jevita u għadda minn fuq it-tfajla bil-konsegwenza li nqabdet taħtu. Immedjatament fuq il-post issejjaħ tim mediku mill-isptar Mater Dei iżda b'xorta ħażina it-tfajla ġiet iċċertifikata mejta fuq il-post. U mifhum li Laura Katarina u l-ġuvni li huwa pulizija kienu ilhom għal dawn l-aħħar xhur joħorġu flimkien. Dwar il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa Aron Buġejja bl-investigazzjonijiet qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett ta' Raħal Ġdid. Persuna ta' 43 sena qed isofri minn ġrieħ gravi wara li kienet involuta f'ħabta bejn żewġ karozzi f'Ħażabbar. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 8:30 tas-Sibt filgħaxija fi-triq il-Kunvent kantuniera ma' triq Santa Teresa f'Ħażabbar. Immedjatament fuq il-post issejjaħ tim mediku mill-isptar Mater Dei li ħal il-persuna ta' 43 sena li kienet isuq Skoda Citigo l-isptar fejn ftit wara ġiet ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ta' natura gravi. Ix-xufier tal-karozza l-oħra Renault Clio li għandu 54 sena ittieħed iċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal Ġdid fejn ġiet ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ħfief. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.